Ir-riflessjoni tal-lum ħatoħodna fuq Salm 40. Għalija salmi huma affaxxinanti għaliex fihom nistgħu naraw il-qalb, il-ħsieb tal-persuna u l-komunità li qed tiktibhom. Jituna daqsxejn tieqa biex naraw il-persuna, il-poplu x'kien qed jaħseb, x'kien qed inħoss, x'kienet is-sentimenti tiegħu f'dak il-perjodu partikolari. Jekk narħarsu lejn Salm 40, huwa proprju salm milli nasbuha realistiku ħafna għaliex għax huwa qisu roller coaster. Min qiegħed jiktbu jidher li għaddejn minn realtajiet differenti. Jibda billi jgħid ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u semma l-għajta tiegħi minn berwaħxi tal-lani mill-qalb il-ħama u t-tajn. Fuq il-blat qgħid li riġlejja u saħħaħ li l-mixi tiegħi. Tefali fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir l-Alla tagħna. Is-Salm 40 jibda b'dan is-salmista li aħna nattribuxxih il David li jfaħħar lill-Alla jirringrazzjah għaliex propju kien fil-ħama, kien fit-tajn, kif dan il-post li propju ħassu ma jistax jiċċaqlaq, ħassu mweħħel, ħassu forsi f'post li ħadd ma jista' jgħinu u Alla niżel u semma l-għajta tiegħu. Jibda billi propju jirringrazzja lill-Alla, jagħti xhieda lill-poplu dak kollha qed jisimgħu, dak kollha ħajqraw din it-talba tiegħu, u qed jidhom isma' jiena naf li Alla huwa ta' vera għaliex? Għax li Alla ħelistni. Jiena naf li Alla huwa ħaj, jiena naf li Alla huwa miegħi, għax jiena kont fit-tajn, kont f'ċirkostanza, kont f'realtà li ma stajtx noħroġ minnha. Forsi kienet realtà psikoloġika ta' mument ta' dwejja kbir, jew minn dnub partikolari, jew minn realtà li kien għaddej minnha hu f'dak iż-żmien. U mlej propju ħariġni minnha. U mhux biss ħariġni, tal-issa saqajja jinsabu fis-sod, tal-issa fuq fommi m'hemmx iktar qrid, m'hemmx iktar karba, imma hemm din is-sens ta' ringrazzjament. Lura aħna wkoll f'dan iż-żmien tar-randajdu nisma' jiena ta' xiex nista' nkun grat lill-Alla. X'in dik is-sitwazzjoni fil-ħajja tiegħi li Alla għalani minnha, li ħariġni mit-tajn tagħha. U forsi jekk bħalissa m'hemmx jekk inti tħossok imħawwad tgħid ma jien fil-ħajja tiegħi m'hemm l-ebda punt li Alla nħossu għalani. Allura se tirrappreżenta l-mulej tgħid mulej din ir-realtà, din huwa t-tajn, din hija l-ħama li jien ninsab għaddej minnu bħalissa. Allura dan is-Salm David ikompli propju l-ewwel nofs jirringrazzja l-Alla, jfaħħar l-Alla u jgħidlu jiena qiegħtaw biex nagħmel ir-rida tiegħek. U jiena nsib il-paċi tiegħi li nżomm il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. X'inhi l-liġi ta' Alla? Hija l-realtà, hija l-verità li Alla jħobbna. David propju dan qisu huwa l-ħinġ ta' dan is-salm. U mbagħad ħa naraw issa kif jaqleb imma sa dak il-punt David iħossu tant grat lejn Alla li Alla jħobbu. Li jaf li Alla semma u ma jfissirx li Alla dejjem ħajtih dak li jridu, imma Alla qiegħed miegħu. Propju f'Salm 56, is-salmista jitversja li huwa vera l-qalbi. Jgħid dan jien naf li Alla huwa miegħi. Dan jien naf li Alla huwa miegħi. Ġifieri, ngħaddi minn xi x'ngħaddi, ix ir-realtà tiegħi bħalissa, hemm nix imdejjaq jew nix ferħan, nix għaddej minn mument ta' suċċess jew mument ta' falliment, jiena ħaġa waħda naf li Alla hu miegħi. Allura propju mbagħad fuq dan is-sentiment David jaqleb, dan is-salm jaqleb u kważi da iħawdek. Għax imbagħad propju mmur f'karba. Mela fil-li għadna ngħidu li ħareġ propju minn dan is-sens ta' ringrazzjament, imma mbagħad naraw din it-tensjoni, fl-istess ħin hemm din il-karba li jista' tidher ġejja mir-realtà tad-dnub tiegħu, jew minn tad-djufijiet tiegħu, jew mill-limitazzjonijiet tiegħu, ħafna drabi jiena nħossni fihom. Realtajiet tal-ħajja tiegħi li nħosshom jillimitawni. Id-nubiet tal-ħajja tiegħi, id-djufijiet tal-ħajja tiegħi, il-brokenness tal-ħajja tiegħi. Jisu bħalhom dejjem tirrepeti ruħha, nagħmel nista' nagħmel niflaħ u nħossni dejjem naqaf fl-istess ħaġa, dejjem fl-istess kelma, dejjem fl-istess aġir, dejjem fl-istess attitudni. Allura David mbagħad jeġi joħroġ din il-karba. Jgħidu mulej nħossni mifni, din ir-realtà tiegħi nħossni qiegħda tifnini. Kun miegħi mulej, kun miegħi, erġa' lani minn din ir-realtà tal-ħajja tiegħi. Allura jisu f'dan is-salm David jurina din iż-żewġ realtajiet tat-talb tagħna. Li jiena mhux dejjem inkun dejjem f'stat ta' gratitudni, dejjem f'sens li smejna ħajti għaddejja perfetta kif irridha jien. Imma fl-drabi ħajja tagħna jkollha dawn iż-żewġ elementi. Dan is-sens li fija nista' naraf li hemm affarijiet fija li huma ta' gratitudni, se ngrazzja l-Alla tagħhom għax għaddej minn ċertu momenti, minn ċertu realtajiet, imma wkoll fl-istess ħin jista' jkun għaddej minn dawn realtajiet li huma ta' taqluni.
li għandi bżonn il-mulej jismani, li għandi il-mulej joħroġni minnhom, li għandu l-mulej jiddefendini li jkun it-tarka tiegħi. Jekk ma kellu xejn David kien persuna li ma kellux problema biex jara dnub tiegħu. Forsi ħafna drabi aħna nisimgħu ħafna drabi n-nies jgħidu imma jien m'għandix dnub ta' jien ma nisraqx, ma noqtolx. Dik inna ħafna drabi tkun effett li jiena minix qiegħed daqshekk fid-dawl. Jekk jien nidħol f'kamra bla mċappa probabbli inħares li dak jiena libes narani tajjeb għaliex min nara xejn. Mbagħad nixelsu farina u b'dak li ftit dawl jibda jurini forsi xi dbajja li jkolli l-emmulaw. Mbagħad forsi nixel żewġ xemat oħra u ninduna biktar dbajja li għandi. Sakemm fl-aħħar nixel id-dawl kollu u nista' nara kull teba, kull marka li għandi fuq il-ħwejjeġ tiegħi għaliex id-dawl jikxef il-ħmieġ kollu, jikxef iż-żbuħija u ma jikxef ukoll il-ħmieġ. U allura f'dan iż-żmien ta' Randan jiena u inti msejħin nersqu iktar lejn Kristu għaliex biex jurina dak li aħna mtebbajn fih. Imma ma jaqafx hemm. Alla li jurina bid-dawl tiegħu d-djufija tagħna, magħha jurina wkoll l-imħabba tiegħu. U allura hekk meta nitkellmu fuq id-dnub, mhuwiex fażi, mhuwiex żmien li noqgħod insawwat lili nnifsi u nħossni ħażin u noqa' biex inwaqqas self-esteem. Le anzi, huwa eżatt bil-kontra. Biex jiena naraf li quddiem id-dnub tiegħi, quddiem ix-xejn tiegħi, quddiem il-brokenness tiegħi, jien hemm xi ħadd li jibqa' jħobbni dejjem. Kif edna fis-Salm 56, dan jiena naf li Alla hu miegħi. U jekk Alla huwa miegħi, Alla li jħobbni. U rari jiena nista' nidħol f'dan il-proċess, nista' nidħol f'dan l-ambjent li huwa sejf quddiem Alla. Li ma nibżax nara l-limitazzjonijiet tiegħi. Ma nibżax ngħid isma' dina dan huwa dnub tal-ħajja tiegħi. Jien din hija addiction fil-ħajja tiegħi. Jien din hija l-attitudni għandi bżonn ninbiddel fil-ħajja tiegħi. Jiena din iċ-ċirkostanza dejjem twaqqani għaliex. Għax jiena hawn nammettija ma jfissirx li jiena inqas maħbub, anzi, jiena hawn nammettija naraf li jiena maħbub iktar minn dan Alla li jħobbni. U allura lekk is-Salm propju fl-aħħar versi jalaq din lajta lill-Alla. Bil-Alla li Alla biex ma jdomx biex jisimgħu, Alla li ma jdomx biex jeħilsu. Biex huwa jaraf li Alla dejjem miegħu. Ma wkoll għax jaf li Alla dejjem miegħu huwa Alla li jħobbu. U allura f'dan ir-Randan jekk nagħmlu proċess ikun propju dan il-proċess li narfu li aħna maħbubin u maħbubin ta' vera u maħbubin dejjem.